Beda r-restawr fuq it-tieni parti tal-faċċata tas-sur ta' San Nikola li jagħmel parti mis-swar tal-Kottonera, proġett li permezz tiegħu se jkunu restawrati aktar minn 4500 metru kwadru ta' swar. Stqarrija mill-Ministeru għall-Wirt Nazzjonali, l-Arti u l-Gvern Lokali qalet li l-armar diġà ntrama fuq it-tieni parti tal-faċċata ta' dan is-sur, inkluż il-parti tas-sur li tinsab fuq il-mina tal-Polverista minn fejn tgħaddi triq li taqqat lil Bormla mal-Fgura. Intqal li bħalissa l-ħitan qed jitnatfu mill-ħmieġ u trap akkumulat filwaqt li l-ġebel li tilef il-forma oriġinali tiegħu jew li jista' jikkawża problemi strutturali qed jinbidel. Ġie spjegat ukoll li fit-twieqi tal-faċċata tas-sur qed jitwaħħlu gradilji tal-ħadid galvanizzat biex ma jidħolx il-ħamiem u l-ħmieġ tagħhom f'dawn l-ispazji. Il-pavimentar qiegħed jinqala, jiġi nnumerat, it-torba li fiha ħamrija u żerrija tal-ħaxix ħażin qed titneħħa u ssir torba ġdida, qed isir geotextile biex jikber inqas ħaxix ħażin minn fuq dawn is-swar u terġa' titpoġġa il-pavimentazzjoni l-oriġinali skont fejn kienet qabel. Il-perejt responsabbli mill-proġett Stephen Seracino Nglott spjega li l-ewwel fażi tar-restawr tlestiet ftit xhur ilu u inkludiet anki 3 mill-ħitan ta' wara. Fejn wieħed minnhom kien fi stat perikolanti u kellu jiżarma u jerġa' jinbena bil-galbu, ħafna mill-istess ġebel reġgħu intużaw u fejn ma kinux adattati dawn il-ġebel inbidlu. Żaru x-xogħlijiet fuq il-post il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali, l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici u s-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Alison Zerafa Civelli li rimarkaw kif dan ix-xogħol se jkompli jkattar il-wirt storiku tal-Kottonera. Preżenti wkoll is-Sindku ta' Bormla Marco Aġus u ċ-Ċermen tal-Fondazzjoni Kottonera Joe Mizzi. Ix-xogħlijiet li qed isiru b'investiment ta' 650,000 euro imistennija jitlestew sal-aħħar tas-sena. Il-proġett qed isir mid-Dipartiment tar-Restawr u l-Preservazzjoni fih dan il-Ministeru għall-Wirt Nazzjonali, l-Arti u l-Gvern Lokali.